Ġiet imnedija skema finanzjarja b'allokazzjoni ta' 1.8 miljun euro biex il-Gvern jibqa' jagħmel tajjeb għall-effett ta' żidiet fil-prezzijiet tal-alf li impattaw lir-raħala Maltin u Għawċin minħabba l-gwerra fl-Ukrajna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo saħaq kif din l-għajnuna finanzjarja immirata lis-setturi tal-annimali li jaqgħu taħt l-appoġġ akkopjat għall-introjtu ġifieri dak tal-produzzjoni tal-ħalib, taċ-ċanga u tan-naċ flimkien mas-settur tal-mos li għaddej minn kondizzjonijiet simili. Il-prezzijiet tal-produzzjoni lokali isegwu dawk tal-importazzjoni u għalhekk il-Ministeru responsabbli wettaq analisi dwar l-impatt tal-prezzijiet għall-alf fuq is-settur tal-annimali. Bejn l-2021 u l-2022 il-prezz tat-tiben żdied bi-36% filwaqt li l-prezz tal-ħuxlief niexef ogħla b'41%. Sfortunatament fl-2023 il-prezzijiet komplew jitilgħu aktar il fuq b'9% żieda fit-tiben u 2% żieda fil-ħuxlief niexef. Għalhekk l-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali fi ħdan il-Ministeru responsabbli żviluppat din l-iskema. Dawn għandhom ukoll il-sussidju tal-alf li huwa importanti, però din id-darba mhux biss għal mroħsa massimu ta' 15,000 imma kull ras sejra tikkwalifika u l-Gvern sejra tija sussidju. Dan juri rrid ngħid li dan il-Gvern jimpurtah mill-bdiewa raħħala tagħna nimxu magħhom spalla ma spalla u nagħmluhom iktar reżiljenti għall-isfidi tal-futur. Fl-istess konferenza raħala li se jibbenefikaw minn din l-iskema tkellmu ma' News u tennew kemm din l-għajnuna se tkun ta' benefiċċju għax-xogħol tagħhom ta' kuljum. Għandi tolbija tal-baqar huma 400 ras u din għal-għotja tfondi ħafna għajnuna, taffi ħafna mill-pejs minn doġrat il-gwerra tal-Ukrajina law fuq il-malef, kanna ħafna nuqqas ta' malef u din taffi dak daqsxejn mill-pejs. L-iktar tisperġa fuq il-ħalib, produzzjoni tal-ġobon u għajnuna li ġiet bħalissa speċjalment din is-sena bin-nuqqas ta' alfanka lokali ħatejn ħafna u timbotta naqra s-settur aktar l-qoddim. Sa dan it-tant id-Direttur Ġenerali tal-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali Luisa Formosa spjegat kif ir-raħala li ġibli f'dan is-setturi msemmijin se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn pagamenti diretti għabbażi tan-numru ta' annimali eliġibbli li għandhom. L-applikazzjonijiet tal-għajnuna qed jiġu aċċettati sal-15 ta' Mejju li ġej.